Traċedja f'Taslima wara li ħaddiem Albaniż tilef ħajtu kif sfronda saqaf ta' residenza privata waqt li kienu għaddejjin xi xogħlijiet estensivi. Kassi għal ħabta d-9 tas-sib filgħodu fi triq Injazju f'Taslima fejn mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li żewġ irġiel Albaniżi li kienu qed jaħdmu fir-residenza waqa' saqaf fuqhom. Xhieda fil-post li tkellmu One News saħqu li l-ħossi li ħasat il-ħemda ta' filgħodu kien wieħed qawwi bil-ġirien jisimgħu Lajjata l-Ajjut u għaldaqstant ċemplu minnu fih l-assistenza. Fil-post waslu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, timijiet mediċi kif ukoll uffiċjali tal-Pulizija. Keliem għall-Pulizija spjega lil ġurnalisti preżenti li raġel ta' 30 sena residenti ħażebbu ċirnex li joħroġ waħdu mit-tiġrif bir-raġel jitieħed l-isptar materjali għal aktar kura madankollu. Sfortunatament, Albaniż ieħor ta' 50 sena minn ħażebbu ċertifikat mejjed fil-post. Sfortunatament persuna oħra illi kellna informazzjoni li jista' jkun illi jinsab mirdum da mill-lider kienu din jagħmlu da xogħol fil-bini sfronda saqaf u żewġ persuni nqabdu taħt it-terapin ta' saqaf. Wara ħidma li saret mill-ewwel min-naħa tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili, il-persuna ġiet instabet u sfortunatament instabet bla ħajja. Bil-każ ġie informat il-Maġistrat tal-Assa Filip Gallia Farrugia li feta inkjesta fil-waqt illi l-investigazzjonijiet tal-Pulizija u tal-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol għadhom għaddejjin. Intant fi stqarrija l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni spjegat li x-xogħlijiet li kienu isiru fil-parti ta' ġewwa tal-binja ma kellhomx l-approvazzjoni kompleta tal-Awtorità tal-Ippjanar. Dan kif il-BCA saħqet li l-applikazzjoni mal-Awtorità tal-Ippjanar kienet għadha waħda pendenti u isqanqas ma kien hemm applikazzjoni mal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni b'hekk spjegat illi ma kien hemm ebda permess għax-xogħlijiet. Din sfortunatament hija l-aħħar mewta fost lista twila ta' imwiet f'pajjiżna relatati mal-industrija tal-bini u l-kostruzzjoni. Ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u rew li aktar minn nofs il-fatalitajiet fuq il-post tax-xogħol li seħħu bejn l-2022 u l-2023 kienu involuti f'din l-industrija b'xejn inqas minn 20 fatalità, inkluż fatalità taż-żagħżugħ Jean Paul Sofija.